Ma nistaw ħaldu l-inċident ta' s-sifladda f-faċe vil-jaddi minnajr ma nindirizzaw innu tal-infurzar tal-regoli ta' tħul ta tal-minorenni stabilimenti ta' divertimenti. Saħaq il-Prem-Ministro Joseph Muscat flaqa ma' l-Konsil Nazjonali Azzazah fejn reġa tenna li jom ħasse pur rabjat li regoli li seta u jevitaw li t weġġaw fl inċident mumiex ikunu n U konsistenza. darba ma nistawx namlu dal-l-istess sbal li n l-statement un batinħallu l-affarijiet kif n Maċertu affarijiet ridu għasem dubju jimbidlu. Il-Prim-Ministru sostna li kiel l-regoli u maċari il pini għandhom jizdidu biex ikunu forzati b-serjeta u konsistenza mis sidin tal istabilimenti tal-divertiment. U jekk dawn il-personi muxħaraw li ġijiet ikunu segwiti aħna l-estiju edin n u nemmel il-li jizdidu l-pieni, il-li jizdistu l il-ġurnata biex minn jiksar il-liġi, jieġi kastigat bħala tali, kem bħala multi, kem bħala irtirar tal-licenzji, kif kol um, ferma ktar minn ek, jek kem ferma ktar minn il-li jara l-interessi tas-sidin f oħra. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-rwol tal-ġenituri u stqar li hemm lok ta' riflessjoni tal-sistema edukattiva u bżonn tajnuna lill-ġenituri li qed li l uliedhom minn teta' żgħira ħafna joħorġu f'dawn l-akwati sal-ħinijiet bikrin ta' filgħodu. Fisser kif jifem li tfal ukoll ikunu jixtiequ joħorġu biex jirilassaw wara ġimgħa skola għal daqstant tenna li hemm bżonn li nstabu postijiet alternattivi ta' divertiment li kunu regolati.